kemm taħseb li Putin huwa xi ħadd li tista' jkollok diplomazija miegħu? Ħafna Imma li xar why you single him out? Why do I single him out? Because he's invaded 4 sovereign nations in the space of 20 years, telling us that he won't do it. And every time he turns around u jgħidilna daqs kemm hemm ġo pajjiżi ġo l-Afrika, ġo l-Yemen, daqs kemm kien hemm illi aħna qbilna ġibna żewġ partijiet flimkien, why Putin not? Iġveri, x'imkien int wara li ħadd farrak kollox fi gwerra. Ejja ngħidu għandek gwerra, farrakt kollox. Ġifieri. Le tama li mhux dik hu fl-aħħar mill-aħħar, meta inti ħadd terġa' tibni. Mhux flimkien tiġi bil-qiegħda u tolħoq il-peace agreements, wara t-tieni gwerra dinjija x'ġara. Mhux poġġejna bil-qiegħda, rajna x'kien l-aħjar, dejjem ngħidu never again, u l-Unjoni Ewropea qed tmur lura minn never again. Għal dik is-somma kellna ntajru l-Hitler minn hemm. Hija leg, okay. Hitler was a person you can't have diplomacy with. Imma ma tistax tpoġġi fl-istess portata ta' Hitler il-Putin. Għalfej. Mhux qed jagħmel extermination ta' Jews u mhux qed jagħmel extermination ta' atroċitajiet oħra ta' minoritajiet li ma tistax tqablu f'dak il-livell u anke Henry Kissinger qal, ġifieri mhux qed jgħid dak Clint Flores aw. Ġifieri id-differenza bej Hitler u Putin hija li ma jagħmlux extermination. Le, ma tistax tqabbilha. Issa qed tqabbel ma nafx l-arinċ ma nafx mal-banana. Għalfejn. Ma tagħmel sens il-ħaġa. Għalfejn. Għax għadhom żgur fraction ma wasalx dak il-livell jekk ħanoqogħdu inqablu lilu ma' Hitler. Bl-istess argument we defy the purpose illi r-Russja kisret il-Ġermanja wkoll. Meta kienet mal-Allies filosofikament għas tagħmel sens il-ħaġa. Jekk aħna ħammorru b'narrattiva ħanqogħdu ngħidu isma' Putin huwa fil-livell ta' Hitler. Meta ir-Russja kienet magħna bħala parti mill-Allies to defeat Hitler, laqas tagħmel sens in-narrattiva. Filosofikament. Li żewġ despoti ma jkollhomx. Inti taf kemm qatel nies qatel nies Hitler. Ngħidlek kważi fl-istess livell ta' Hitler kont nitfal Stalin. Stalin u l-Pol Pot. Imma Stalin ħafru ilu. Għaliex? Għax daħal magħhom biex to defeat Hitler. Imma fin-1933 Hitler ma kienx qatel 7 miljon ruħor, jew kemm il-kawża. Ġifieri inti qed tgħidli li tista' twassal għalhem? Qed insaqsi. Ma tinkunu ipotetiċi ta'. Taħseb li hemm dik il-possibilità, taħseb speċna il-fatt li għandna l-ikbar gwerra fuq l-art Ewropea minn żmien it-tieni gwerra dinjija. Ma nistax inqabbilha ta' mhux ħaqabbilha għax laqas tagħmel. Ma taħseb li dik hija l-biża ta' dawn in-nies li granti jiġifieri hemm ħafna affarijiet jiġifieri fis-sanzjonijiet li jidhru li huma aġġiela li imma dik l-aġla taħseb imnisla mill-preokkupazzjoni li xi ħaġa ma dar irdu nagħmlu għax dawn wera disrispett totali għal ħajja umana. U speċa l-istorja tixet li meta jkollok da xorta ta' nies. Ejja ħan ikkundanna illi da daħal hemmhekk u splodew ta' wardnijiet u nqatlu n-nies dak kollu kundannabbli dak mhux ħanaqbel miegħu. Qatt, ġifieri jien fil-ħsieb tiegħi ta' bniedem illi nemmen fl-ordni u fl-Ewropa li suppost ġiet founded biex ma jkunx hemm dat tip ta' gwerer. Mela, ejja nibdew minn hemm. Jien nemmen illi ma tistax ittellaw fil-livell ta' Hitler. Ma tistax. At this stage, ma tamiex sens il-ħagġa. Jekk nitfaw fuq l-istess livell ta' Hitler at this point in time, nibda nkun populista ma' fraction ta' nies, imma ma nkunx qed nagħmel ġustizzja ma' l-analiżi li dejjem għamilt. Mela, ejja neskludu li mhux qiegħed f'dak il-livell. Però l-Unjoni Ewropea meta qed li għaġlet bis-sanzjonijiet, jien rid Unjoni Ewropea aktar b'saħħitha. Jien ma rridx Unjoni Ewropea illi finanzjarjament hija mfarka u anke politikament eventually to the point illi ma tistax tiġġieled lulda. Għax issa kif ġiet is-sitwazzjoni, jekk l-ekonomija tagħha they're crippled u m'għandhomx flus anke biex jibgħatu anki army whatever l-Ukrajna u biex jirreżistuh u anke biex tagħmel innovation interna research tagħha. L-Unjoni Ewropea tinsiex għandek il-Ġermanja għandha l-budget enormi, għandek il-Franza ta' tikkontribwixxi enormi. Jekk daw ħajmorru ħażin, il-flus li jagħtu l-Unjoni Ewropea ħajxrinkja, ħajonqsu mhux ħajżdiedu. Allura l-argument tiegħi dejjem kien qabel inti timponilu tkisser lilek innifsek, mhux aħjar tara illi inti b'saħħtek biżejjed biex tkun f'pożizzjoni tagħti naqra ħin u żmien biex tkun tista' tiġġielidlu aħjar.
Mela, tlaqna?